Madwar terz tal-punti li se jingħataw lill-kumpaniji li jieħdu sehem f'sejħiet tal-offerti pubbliċi se jkunu marbuta mad-dinjità tal-ħaddiema. Dan skont regoli li daħlu fis-seħħ issa u d-direttur tad-Dipartiment tal-Kuntratti Anthony Kakija qed jagħmilha ċara li se jkunu osservati b'mod rigorus. Il-kriterja tar-rep tat-tenders se tkun fuq kriterji diversi. Però fosthom u nagħtu importanza kbira hija kondizzjonijiet tax-xogħol fejn se jingħataw bażikament qegħdin ngħidu terz tal-punti fuq kemm hu b'saħħtu il-bider fuq l-aspett fuq kif iħaddem in-nies. Fost oħrajn hemm 20 punt li biex kontrattur jirbaħhom irid jipprova li qed iħallas kif xieraq u hemm kuntratt miktub. Mela millum il-qudiem is-sejħiet tal-offerti għal ċerti tenders, pereżempju tal-cleaning u tas-security, se jkun fihom aspett li iktar ħares lej kriterji tekniċi milli fuq il-prezz biss. Pereżempju, wieħed mill-affarijiet li din inħarsu lejha illi jingħataw pereżempju l-payslips lill-ħaddiema li l-paga tidħol direttament fil-bank. Min imbagħad ikollu ħaddiema msieħba ma' union jista' jirbaħ sa 5 punti oħra u iktar punti jista' jirbaħhom ukoll min josserva liġi li tħares l-opportunitajiet għal persuni b'diżabilità. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Kuntratti fisser kif minn barra l-ħtieġa tal-liġi hemm ukoll bżonn ta' bidla fil-kultura u għalhekk għaddej sforz bilan li l-messaġġ ikun ikkomunikat b'mod ċar. Id-Dipartiment ħareġ żewġ ċirkolarijiet biex titħaddem din il-policy biex ninformaw il-dipartimenti u l-entitajiet kollha u ħriġna wkoll dak li sejjaħ Procurement Policy Note fejn qed tiġi spjegata din is-sistema kif se titħaddem biex tkun ukoll ta' gwida għal dawn id-dipartimenti u l-entitajiet biex din il-policy tiġi attwata. Filwaqt li d-drittijiet tal-ħaddiema huma waħda mill-prijoritajiet, Kakija assigura li l-Gvern xorta waħda se jibqa' jfittex kwalità fil-prodott u valur għall-flus. Dan filwaqt li jnaqqas kull tip ta' abbuż, inkluż dawk li sa issa xekklu kompetizzjoni ġusta biex il-Gvern ma jiksibx prezz tajjeb.